Il-fuq minn 51,000 residenza f'pajjiżna huma okkupati mill-barranin fil-waqt li kważi 50% ta' residenzi f'pajjiżna huma appartamenti u penthouses. Dan ħareġ miċ-ċensiment tal-housing li ġie konkluż mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, data li nġabret matul is-sena 2021. Ir-rapport jgħid li fl-2021 it-total ta' residenzi f'pajjiżna kienu ftit aktar minn 297,000 u dan ifisser li f'perjodu ta' 10 snin kien hemm żieda ta' 32.8%. Dan fil-waqt li l-fuq minn 81,000 residenza huma sekondarji illi jfisser residenzi li jintużaw f'staġun partikolari jew inkella residenzi vojta fejn kważi nofshom, preċiżament 45% jinsabu f'Għawdex. Interessanti l-fatt li ż-żieda ta' residenzi huwa l-akbar żieda li qatt ġiet innutata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika hekk kif 10 snin ir-residenzi żdiedu bi ftit aktar minn 7,400 kull sena. Apparti minn hekk iċ-ċensiment jgħid li l-lokalità ta' San Pawl il-Baħar għandha l-aktar residenzi hekk kif tammonta għal 8% tar-residenzi li hawn madwar pajjiżna 23,738 residenza. Meta wieħed jikkumpara mal-aħħar ċensiment li kien sar fl-2011, wieħed jinnota li l-lokalitajiet li esperjenzaw l-akbar żieda fil-bini kienu San Pawl il-Baħar, il-Mosta u l-Imsida. Għaldaqstant jidher li San Pawl il-Baħar se jkompli jżid fin-numru ta' proprjetajiet u dan wara l-istħarriġ separat li sar mill-NSO dwar residenzi approvati, wara li f'San Pawl il-Baħar ġew approvati l fuq minn 200 residenza ġdida.